Bonġu, video qasir, għax iktar mill-li dal-video illum nixtieq nibatkom fuq link oħra fejn ħataraw numru żgħir ta' videos osra u videos interessanti immens dwar is-suġġett tal-lum. Is-suġġett huwa li fid-dinja u epidemija illi ilha ħafna iktar milli ilhom is-sigaretti u l-obeżità hija l-epidemija ta' x'marriċ. Marriċ li jiġri hekk, marriċ li nħossni hekk, marriċ hekk u marriċ hekk. U isibu li meta aħna dejjem naħsbu nirrepetu da biħsib ta' xmarriċ, aktar hemm ċans li nsibu ruħna f'ċirkostanzi li ma rridux. Ġifieri dik l-ironija tal-ħajja. Hemm min jgħidlek ara naqra dawk it-tfal pereżempju tal-Brażil m'għandhom xejn in inverted commas imma vera happy. Dak għax huma jkunu qed japprezzaw il-ftit li għandhom, imqar illi qed jaraw bniedem b'kamera, imqar illi xi ħaġa bilhom fl-ixkun ilma. Għalihom isek tajthom id-dinja għax qed japprezzaw li għandhom. U aħna normalment nagħmlu bil-kontra, hemm tendenza ta' ġifieri, hemm tendenza illi dak li jkun dawk l-affarijiet li ma jridx ikabbarhom, ineffahom, jiġilu xi ħaġa żgħira qisha ħata għad-dinja u dal-affarijiet u like attracts like. Allura hemm ċans li iktar insibu ruħna f'daw iċ-ċirkostanzi. Fis-settur tiegħi għax tgħidli ta' x'għandu x'jaqsam max-xaħa u mal-fitness, parir li ħantik forsi żball komuni immens huwa illi flok ma bniedem għandu jgħid jiena marriċ inkun oħxon, jew jiena marriċ inkun ħoxna pereżempju, irrid ngħid illum hija l-ewwel ġurnata tiegħi fit. Bħalma jgħid dak l-istudent illi daħal l-ewwel darba il-Form 1, il-Form 1 hija l-ewwel ġurnata tas-sekondarja. Bħalma hija wkoll ġurnata tas-sekondarja l-aħħar ġurnata tal-Form 5. Ġifieri l-ewwel ġurnata tal-Form 1 u l-aħħar ġurnata tal-Form 5, it-tnejn huma s-sekondarja. Allura waqt li forsi dak li ikun għadu fil-bidunet, ma jridx joqgħod jgħid isma' jiena ma rridx inkun oħxon, jiena ma rridx inkun ħoxna, imma jrid jgħid illum hija l-ewwel ġurnata tiegħi fit. U inti tajt timbru lilek innifsek illi inti qiegħed f'sistema ta' fitness u awtomatikament il-moħħ għax inti qedlu li inti issa qiegħed f'sistema ġdida, f'sistema oħra, ħajibda jgħinek taħseb u tattira lejk affarijiet, ħsibijiet u anka forsi sitwazzjonijiet illi isibruħu fihom min ikun fit. Anka l-moħħ kif ħajibda jaħseb kif jaħsbu n-nies illi huma fiter. Mela jekk tiġi pereżempju tentazzjoni bej xi pizza jew ngħidu aħna biċċa laħam. Ħammorru għal laħam, hemm tendenza. Jekk ħanażel bej frottu deżerta. Għax inti tajt timru lilek innifsek illi inti issa qiegħed mal-fitt, ħansejħula hekk, awtomatikament ħajkollok aktar tendenza illi tażel li kelli ħajajnek tkompli tkun fitt u tkun aktar fitt. Però kif qedtilkom mhux ħanagħmel video twil, ħantikom link, ħaniktibulkom hawn taħt illi fih daw il-klips iż-żgħar illi ħajfehmkom ħafna iktar aħjar, ħafna iktar fid-dettall. B'eżempji prattiċi ħafna minn esperti minn madwar id-dinja kollha dwar kif taħdem din il-law of attraction jgħidula u ta' kif tista' letteralment tibdillek ħajtek. Naħseb onestament din hija waħda mill-aktar links importanti illi qatt nista' naqsam magħkom. Jekk nista' ngħidkom xi ħaġa dwar exercise, aħna min-naħa tagħna New Better Life għandna anke nutritionist fit-tim tagħna. Fuq il-moħħ għax nafu illi mhux sempliċement xtaf illi jgħod imma kif tirraġuna kif anke tiddilja ma' sitwazzjonijiet li ssib magħhom il-moħħ huwa b'saħħtu immens. Allura ħafna iktar minn just exercise u ikel li huma importanti ħafna, naħdmu ħafna wkoll fuq il-moħħ għax dak huwa kruċjali. Ħantikom il-link www.newbetterlife.com/the secret secret SECRET. Ħaniktibulkom hawn kemm tafsu fuqha u tlu waraw daw il-videos kif għadu dan l-istess video li għamilt magħkom issa f'risq moħħkom. U għamlu share u like ħalli nkomplu nagħmlu l-ġid f'dal-pajjiż tant qalbna. Narakom.